Dan il-programm ġejmi ġib lilkom grazzi għal Derek Garden Center. Miħor fil-ġnien ma' melo. Illum vera ġurnata sabiħa qegħdin hawnhekk verament tirrilassa u verament qed ingawdu dawn il-pjanti verament sbieħ u s-siġar u l-ħdura u l-fjuri li għandna madwarna. Kif inti melo llum? Jiena salimlek ġewwen wasalam anke l-esperturi tagħna Maltin Oħuċi u naqbel miegħek 100% naħseb jiena illum qegħdin fil-ġenna tal-għaġin. Eżattament. Kważi kważi dej fil-ġenna tal-għaġin ikun għandna għax qalb il-pjanti relax tisma' l-għasafar. Kantaw, jew jannu x'jagħmlu u x'ismu għaw tranquillità perfetta. Eżattament. Mela, illum se tlaqana ma' pjanta oħra, naf li tkellimt dwar ħafna pjanti tul din is-sensiela, u llum għandna l-bigonja u x'hekk. Ekku. Mela, inħalef ftit f'idejk ħadinna tagħmlilna ftit introduzzjoni dwar din il-pjanta. Jiena naħseb ġewwa il-bigonja personalment jaħseb hija waħda mill-pjanti xan l-krali, imma daqshekk komuni għaw Malta. Tisnes komu biex milix tiġi, la tiġi, mux daqshekk forsi popolari mal-Maltin u mal-Awċin. Imma biss hija waħda mill-pjanti veru sabiħa, naħseb jiena, apparti hija waħda mill-pjanti li nħobb jiena, apparti l-kuluri li fiha, ma fiha xi ħaġa li l-kuluri tarhom jaffaxxinawk. Bigoni, tant hemm varjetajiet ta' bigoni, hemm jidilli hemm fuq xi 1400 varjetà differenti ta' bigoni. U Malta kważi tista' tkollexu perfettament, aħna drobek forsi li kollhom daqsxejn, hija forsi jekk inxarbulhom il-waraq inħabbalhom dita' imma hija jgħixu perfettament. Imma hux kemm waslu il-kuluri. Vera minn sbieħ u qed naraw varjetà differenti, għax infatt li għataw ħafna varjetà ġifieri hawnhekk. Eżempju di quddimna ħamra għax werqa fiha. Iva, vera minn sbieħ il-weraq tagħhom vera minn sbieħ. Qasaltux ta' veru. Eżatt, tal-plastik mhumiex ta' veru, x'tant huma sbieħ li tgħid possibbli dawn ta' veru. Kontet tgħidli li din hija pjantata ġewwa u x'hekk. Jiġifieri wieħed kif jista' jieħu ħsiba? Fejn il-aħjar post li jpoġġiha ġewwa? Idealment ġewwa d-dawl, importanti tkun għad-dawl. Ġewwa d-dawl u ma jkollix ix-xemx diretta fuqha. Jew inkella jekk tiġi x-xemx tiġi x-xemx ta' filgħodu. Laqqas ideali ġew laqqas tiġi x-xemx fuqhom fuq il-weraq, tiġi x-xemx viċin biex id-dawl ikun qawwi, imma mhux ix-xemx fuqhom, għax ix-xemx tax-xitwa jieħdu gost biha, ma x-xemx tal-lum. Issa llum qed jiġa kważi tista' tgħid ir-rebbija diħli nas-sajf vuol diri. It-temp ġiġa aħna Malta taf kif it-temp aħna l-istaġuni vuol diri, ma tantx jiżistu għall-Maltin, għall-gżer Maltin, aħna filli kesħa, filli sajf taqjaqal il-fnik, xemx taqal il-fnik vuol diri. Allura ċertu xemx u ċertu longa speċjalment wara ħġieġ ħajbatu iktar, ħaġa llum ħafna min-nies. Ħafna kulħadd jaħdem, il-mara taħdem, ir-raġel taħdem, forsi ħin it-twal djar ikunu magħluqin, ikun hemm dik in-nuqqas ta' ċirkolazzjoni tal-arja, il-longa tax-xemx wara ħġieġ tirtir doppja, allura importanti li ma ħallhomx fix-xemx u fl-istess ħin ikollhom iċ-ċirkolazzjoni tal-arja, importanti ħafna l-arja. Tajjeb ħafna. Issa qed naraw varjazzjoni differenti. Kollha il-manutenzjoni tagħhom hija l-istess biex ngħidu hekk? Kollha kważi tista' tgħid il-begonji, l-ewwel ħaġa il-begonja hija pjanta pjuttost faċli biex tkabbarha, ma tridx xi kura partikolari ta' barra minnha, vodi xi ħadd li għandu ġandu għadja fuq pjanti oħrajn jista' jħu ħsibha perfettament. Importanti, skużani, li di tuħu ilma, ilma tajjeb, li nsostni fuq l-ilma, l-ilma kemm jista' jkun saw ilma tax-xita jew ilma tal-bjar jew tal-friexken jew tal-condition, ilma tal-vitne fitaw kemm jista' jkun inħabba l-meħ xi waħda mill-pjanti li ma tħux pjaċir bil-meħ vol diri u napplikaw in-nutrijenti importanti wkoll. Issa, bħala bigonja, din hija pjanta pjuttost tista' tgħid la timrat ħafna, qed tifhem,
l-importanti li kolli wasli sibil għal-pozizjoni il-post tajja pal-qalba. Tajja pal-qalba. Il-pjan ħat urik mill-ewwel vorti, la jisfawru l-wera, għalla t-dat, u jitaqba t-tella l-ġdid, għed t-fem u jitub ta' t-ħurruħ. Tajjeb, iġifieri meta npoġġu f'post id-dar tajjeb xejna din il-bigonja poġġejna f'post, x'tibda tara meta mhux il-post tajjeb biex ngħidu hekk. Ħalajlek, ġeneralment din hija mistoqsija li ħafna jgħidulna, pereżempju ħafna nies jixtru pjanta jixin il-pjanta biex fost begonja u jixtruha. U di l-ewwel ġimgħa jew ġimgħatejn tibda twaqqa' tisfar xi werqa' l-ewwel hemm, dak huwa proċess normali. L-ewwel ħaġa ħajlek għaliex, l-ewwel ħaġa il-maġġoranza tal-pjanti kollha li jiġu fl-Ewropa kollha joħorġu mill-Olanda. Mela daw kienu mkabbrin fl-Olanda. Klima kompletament differenti. Fis-serer kollox computerized, il-volum ta' dawl ikun bil-computer, jingħalqu il-shadings jinfetħu, temperatura tkun kontrollata, umdità kkontrollata, ilma ikkontrollat, kollox ikkontrollat. Issa bekk huma jkabbrhom dik il-perfezzjoni, qed tifhem? Issa jekk inti mbagħad mela daw ħarġu mant il-grower mill-Olanda. Ġew ix-xipjati u waslu f'kulinkwa pajjiż li waslu ħana fil-kastanjet kienu fuq gżejjer Maltin. U marru fil-garden center, jew fil-supermarket, fil-ħanut tal-pjanti. Daw forsi għamlu ftit żmien hemmhekk qed jerġgħu jidraw il-klima. U mbagħad finalment jixtrihom il-konsumatur l-aħħar stazzjon biex ngħidu hekk. Allura daw il-pjanti sakemm jidraw il-klima huwa proċess normali. Infatti ħafna mill-mistoqsijiet li jkollha, naħseb anke ġiniej għamlu anke lilek ġewwen, jgħidlek isma' jien għandi pjanta d-dar. Rajt ix-xita jew raġel ta' sabiħ ħriġ ta' barra, ħalli ta' ġimgħa barra ġej daħħalta. Dik hija waħda mill-ara fek li wieħed jista' jagħmel. Għaliex il-pjanta hija uġġett ħaj, bħalek u bħal kulħadd. Allora daw wans li qegħdin f'posthom għall-album draw, idealment ma nċaqgħulhom il-post, għax huma jibdew jikbru. Huma il-pjanti jaddattaw ruhom, għas-sħana li jkollhom, għall-umdità li jkollhom, għall-arja li jkollhom, għad-dawl li jkollhom. Issa meta aħna llum qiegħda ġewwa fis-salott pereżempju tiħdej tieqda l-qalba. Rajna pereżempju ġiet ix-xita, ħriġni ġimgħa barra, mela di ħawatni l-proċess is-sistema tagħha l-pjanta. Qiegħda barra iktar riħ, iktar kesħa, iktar elementi ħoroġ għax barra mhux bħal ġewwa vordiri, u terġa' tidra l-ambjent li tkun għal barra. Anki l-wera jibdew jixrafu iktar għax li tkun iktar tibda tixxiraf il-pjanta bħal għax tkun iktar għall-elementi esposta l-elementi ta' barra, u mbagħad naġgħu daħlu ġewwa ra xi 15, u reġgħu pjanta tiġi tidra l ġewwa, hemmhekk huwa ħażin ħafna. Issa jekk aħna għandna pjanta qiegħda ġewwa u ser ta' ġurnata xita u aħna qed nisma' ħalħu ġewwa barra dak is-sjasa tejħa tinħasel, u reġgħu daħluha ma jkun ġara xejn b'daqshekk. Għax huwa l-proċess huwa qasir ħafna. Imma on the long run, idealment il-pjanta dejjem inħalluha fl-istess post. Issa biex jiena niġġel mistoqsija li għamilt inti, mela meta daw qegħdin f'post xrajn mill-ħanut il-pjanta qiegħda ġu post. Aħna jekk naraw l-ewwel ġimgħa u l-ewwel ġimgħa tgħiqa u l-ewwel ġimgħa l-ewwel tieni ġimgħa qed tisfar xi waqgħa l-ewwel mhi xejn, hija normali, nabdu l-werqa u naħħu ilha. Jekk aħna naraw li ġimgħa tnejn tlieta xahar dejjem qed tmur lura l-pjanta qed tintala, forsi l-weraq qed jisfaru, hemmhekk għandna problema. Il-post mhux qiegħa tal-qalba. Allura hemmhekk qed tiqgħod attent u qed ikun it-tabib tiegħu nifshom tiqgħod attent il-pożizzjoni li għażel qabel nixtri l-pjant. Infatti jiena dejjem insostni miegħek ġewwen li l-pjant mhux inkwatru, xtrajthom mhux bitni waħħalta mal-ħajt u mbagħad nara x'jiġri, qed tifhem? Il-pjanta hija ħajja. Tiet is-saqsi tajt isma' jien dit-tibta pjanti hija. Jekk tajt jiena ħafna nies jgħidlek isma' jiena rajt pjanta oġbitni ħasibilha post id-dar. Tajjeb, ġieli anke jien nagħmelek vordiri, mhux fikas tal-pjanti x'għandek hemm irritaw, imma meta jtikollok ambjent partikolari, jekk jien għandi pereżempju salott, kurutur, uffiċċju, jien ngħid isma' jiena għandi daw dat-tib ta' post, dat-tib ta' dawn x'inhu adattat għalih mhux il-kuntlarju. Għalhekk importanti li wieħed anki programmi bħal daw li huwa ħafna sistemi tar-radio, jinnaf tal-internet, kodba telefona u ħafna llum vordiri, importanti li l-pjanti nażlu il-post adattat għalihom. Tajjeb, mela tittara id-dar tiegħek kif inhi l-ewwel xi ħaġa. Importanti ħafna. Tistaqsi tagħmel ir-riċerka, tistaqsi l-esperti u tara x'tibta pjanta huma adattati hija adattata għal post fid-dar tiegħek. U anke wkoll ġewwen, anke wkoll tajjeb li ngħidu li aħna llum il-kultura moderna sa jittajt pjanta ta' ġewwa. Strictly speaking, pjanti ta' ġewwa ma jeżistux, vordiri. In-nies għamu pjanti ta' ġewwa, ma wara da pjanta kien tgħix ġewwa, fiżmin l-antik meta nħolqu l-pjanti ma kienx jeżistu serer u ġewwa. Imma huma jkunu pjanti li jikbru ġu foresti, ġu l-abitat tagħhom ġu foresti li jkunu kemm tinżel ix-xemx, ċertu mdita, li jkunu qishom qegħdin f'ambjent ta' ġewwa. U biżmien in-nies għamluhom isiru pjanti ta' ġewwa. Allora aħna iktar noqogħdu attenti għall-ambjent li ntom, għax ovvjament huma mhumiex maħluqin għal ġewwa, l-ebda pjanta li maħluqa għal ġewwa propja.
Eżatt, suppost dejjem pjanti ta' barra. Dejjem pjanti ta' barra. Eżatt, biex inkomplu ftit fuq li konna qegħdin ngħidu, ġifieri il-pjanta poġġinija f'post u rajnija mhux qed tiżbih, mhux qed tirpilja, mhux qed tiftaħ weraq ġodda biex ngħidu hekk. X'l-aħjar ġifieri wieħed l-aħjar u bagħad qed tiżbilha posti ieħor adattat fid-dar mhux hekk din qed nitkellmu fuq din il-pjanta partikolari, però kieku kollha xi weraq li huma ħażin rridu naħħu. Innaħħhom, iva, innaħħhom u jiena nissuġġerixxi wkoll. Skużani, nissuġġerixxi wkoll li meta nixtru pjanta. Nibdu nħsuba mill-ewwel, nibdu ntuha l-ilma biex nittraskurawhom mill-ilma, llum intuha ħafna dabba ħafna ntuha xejn, anke l-fertilizer nibdew napplikawh mill-ewwel il-plant food biex il-pjanta ngħinuha tidra l-ambjent tipprova, mhux jitkun għax jiġri huwa dak tip ta' pjanti, hekk ikunu dik il-perfezzjoni qed tinduna u hekk għandha pjanta naħseb fiha ma nafx jiena. Ma fiex 50 werqana se fija, 50 werqajna, li daw ma mdorrin, kienu mdorrin, għedin ġu kompost ġdid, għedin bilma tajib, fertilizzant regolari, allura huma il-pjanti biex inti żżomm pjanta mimlija b'dak il-werqa, dak il-kuluri perfetti, l-aħdar huwa ċar, l-aħdar huwa skur, huma perfetti kwesti tista' tgħid, qishom artifiċjali. Huma jkunu mdorrin, ċertu stil ta' ikel. Ikel vitamini tagħhom vuol diri. Li huma jibqgħu dik il-perfezzjoni. Issa aħna ħadni għad-dar u għadabnilha tazz ilma darba meta niftakru, ma nippretendux il-pjanta ħadib hekk. Waħda għax il-vitamini kulinkwa tip ta' terriċċju ta' kompost u jkollu vitamini għal erba' ħamix xhur, sitt xhur massimu, mhux iktar minn sitt xhur, għalhekk jibda jispiċċa l-vitamini, għalhekk aħna ma ngħinuhx, il-pjanta ma jkollix vitamini x'itella, x'jiġri. Tibda tispiċċa tibda twaqqa l-weraq il-pjanti mela huwa qatt werqa għax m'għandix vitamini żommhom kollha, l-għada safret werq oħra u tibda tispiċċa di. Jisfaru l-weraq kollha, rata u tibqa' bit-tliet werqiet għax il-pjanta m'għandix x'tiekol. Importanti li daw l-istruzzjonijiet bażiċi u sempliċi naħdu wieħed joħu ħsiebhom. Eżattament. U kollox huwa hemm commitment. Ekku, kollox hemm commitment, bħala annimali, bħal pet, inti taf, ġifieri, vuol diri. Kollox hemm commitment, ġifieri, mhux l-kemm tħajjarna li ġibu pjanta fid-dar tagħna, ġifieri rridu nsibu l-ħin, imma xi kultant ma tantx jirrikjedi ħafna ħin. Arena fuq l-annimali, pereżempju, jiena saqgħet tusna sal bissa tliet tiqtat. Għalhekk nagħmlhom li kellu wieħedhom il-pjan m'iniex kapaċi nħu ħsib l-annimali, imma dawk huma commitment ukoll vuol diri. Iva, kollox commitment, eżattament. Però ma naħsibx jirrikjedu ħafna ħin, ġifieri l-importanti li tiftakar Tiftakar kull jum li tgħid tieħu dik il-ftit. Ħanajlek, tuħseb il-fertilizzant. Ġewwen, il-ħajja, il-bniedem jagħmel kollox x'i jrid. Jekk inti tissib il-ħin għalih fil-ħajja ħassi. Żgur, inti ġil ma jkunx ħabtu tmurni jkoll jien, għamma tħolli ġuħ imurni jkoll għax hemm bżonn li nikol. Allura fil-ħajja hemm ċertu priorities qabel oħrajn. Min hu veru dilettant jew għadu qed jibda għax hu ħafna dilettant illum tista' tgħid li l-Maltin u l-Awċin jiena niftakar jiena li fdal mestier madwarna 25-26 sena fuq diri. U meta bdejt 26 sena ilu, kelli dak 27 sena fuq diri, in-nies kienu għadhom dilettanti, kien hemm id-delizzju, imma ma kinux jifmu, vordi għalihom qed jaraw begonja, qed jaraw sardinella, kien hemm minnu dilettant, kien hemm ovvjament kien hemm dilettant, imma kemm il-maġġoranza li kienu jħobbuhom imma ma jafux xa jabdu jagħmlu bil-pjanti. Illum impruvjat, illum anki l-iskejjel, illum it-tfal jgħalmuhom, ġilek kenna anki għamilna programmi bit-tfal edukattivi vordi. Allura li xri huwa daħallhom l-interess, għaliex daħallhom l-interess, in-nies ridu jsibu l-ħin għalihom, u għas li tissib li l-ħin u l-interess, anki bizbali tiegħek stess titgħallem kif toħoqsib il-pjanti. Eżatt, tiċċertu esperjenza. Ekku, ekku. Veru, anki inti minnaħa tiegħek mellu tgħaddi l-interess bil tagħna l-idejat, it-tips, kif qed għandihom, però mbagħad dak li jkun irid jesperjenza hu. Dik aħda, u taf kemm taf. U taf kemm għarfux biżejjed, jiena sal-lum għadni nitgħallem għadni ntaqa' ma' pjanti li ma nafx xejn fuqhom vordini, tajli huwa tax fuq il-pjanti veru. Il-bażi hemm qiegħda, imma hemm ċertu pjanti li mhumiex bħal oħrajn, pereżempju ċertu mar ġdid, illum pereżempju illum tista' tgħid Sfortunatament li daħal ħafna mart għaliex, mhux Malta biss ma' dinja kollha saret di, għax illum pereżempju jinna fil-lum ħanieħdu pereżempju il-bigomi. Daw pereżempju tgħid daw oriġinaw pereżempju ma nafx mill-Brażil, mhux ġungla kozi qaw hekk pereżempju. Alla daw x'jiġri, daw mbagħad biż-żmien daw il-pjanti saru koltivati ġol Olanda, ġol Italja, ġol Danimarka. U daw forsi jkollhom daw it-tip ta' viruses fuqhom, it-tip ta' mart, li huma kienu imdorin f'pajjiżhom biss. Imma daw ġew introdotti ma' pjanti oħrajn ta' pajjiżi oħrajn. U l-mart illum tħawwad fis-sens qed tifhem. Infirex iktar għax qatt ma kienu daw tip ta' pjanti qabel kif iżmin antik kienu, pereżempju, il-larinċ isibu f'pajjiż tal-Mediterran biss, dat-tip ta' biss isibu f'pajjiżhom illum.
bil-mezzi ta' komunikazzjoni ta' trasport li għaw. Illum aħna na' Malta, għanna pjant l-ġom mill-Australia, mill-Amerika, viċi versa. Allora, ċertu introduzzjonijiet, da' skemmu ma' tajbinu maħżina, ma' ma' tistax tajt isma' ma' namiex, għek vedri, għalla ma' kullħagġa tajba tiġi l-ħażina, sfortunatament. Eżatt, sfortunatament, ekku il-kas. Qed nitkellmu fuq il-marċ, tip ta' marċ tista' jolqot li din il-pjanta? Essaċ il-bigomji ma' tantx hija pjanta li timrat malaj, jista' jkun li timrat anki bil-white fly tkun isa dubbina bajda vodiri, kemm jista' jkun. Nevitaw li man biex uix un tolbu li ma tanċ timna tax ija pjanta għandal weqa pjuttost sensittiva delikata infatti jek ettar għandal weqa jisu kollu sufir iq maħħa u għakim jittax taraħ jisu kollu xok u mux xok għax u ma jinnigġis ma jisu sufir iq u ma tanċ tuħu għost li maħda mekpeta maċi tuħu għost bil-bex imma jek timrat ovvjament jidu għod attenti x-tibda bex tużaw fatja għaw ċertu settiċidi li għalik isma ma tistax tużaw fuq il-bigomi per eżempju għax u ma għawin imma ma tistax biħa taħħa jattanti jafaċli di li għakki propagation li kinti taqbat werqa u taqtaħħa għalqa ta' werqa minnaw proto ta' li xidnu pinti jina kinti taqtaħħa mux bitu frekki fa' mitina ma b-sikkini għom qastajib jinti ta' milla rooting hormone il-werqa bis ġu qasrija bil-kompostek u dik taqbat għandek 9% ċans li toħroġ l-eruq. Toħroġ l-eruq minna, uslek pjan toħra. Wordi li daqs kemm hija fl-istesħin hija faċli anke biex tippropagatja minna. Imma l-importanti li wieħed jibda b'affarijiet bażiċi mbagħad jitgħallem anke bir-riżultati tiegħu stess. Eżattament. Meta natuha l-ilma, nistgħu lil din il-pjanta l-bigomja, natuha speċi meta nagħtu l-ilma nxarbu l-wera important. Li hu l-ilma. Mistoqsija tajba, waħda mill-affarijiet li l-bigomja tibża minna, speċjalment fil-Gżejjer Maltin u Awċin huwa nxarbulhom il-wera. Tajli għaliex. Per esempio l-Ingilterra billi xarbulhom il-weraq ma jiġix ħsara. Ma tant għandhom, eżatt l-Ingilterra tinsemmi ngħidhom ir-Ruma l fuqana l-Ewropa, tant għandhom huma klima xotta, l-arja xotta, li x-xarab kemm ix-xarab jinxef malaj. M'hemmx umidità. M'hemmx umdità. Aħna Malta tant għandna perċentwal ta' umdità għolja li jiġri huwa meta qed tixxarbilhom qed tixobhom il-weraq. L-weraq jibqa' l-umdità jibqa' fuqhom ma tinxifx. U l-werqa tibda tkollok taba kannella fija u tibda anke timmoffa, pereżempju. Pereżempju, issa għaw Malta nibdew biex regolari id-dwieli, qegħdin fis-sar li nal-lenep, forsi kuna ċas nagħmlu programm anke fuq id-dwieli iktar quddiem. Waħda mill-affarijiet li jibża l-enep minnhom huwa l-botritis hija l-moffa, il-galletti. Famużi galletti li ħobbu l-Maltin u l-Awċin kollha. Kemm jmordu bl-umdità vordi. Allura kemm jista' jkun nevitaw xabon wera. Issek di edha xi darba ġiet kollha trap u titħaser bil-fos naqbdu għanar, ma l-importanti nasu ġeta sabiħa, tkun forsi riħfuq, l-arja mhux daqshekk għumda, naħdu ħasla bl-ilma, u mbagħad ħallu tinxef u tinxef malaj. Darba kutat mhux ħajġri ħsara, imma hija pjanta li ma tħobx tixxarab, perfekt biss il-werqa tagħha hija kollha. Jisab il-suf maħħa. Eżattament. Delikata, ħafna. Delikata. U l-kuluri huma, dak, kumma huma fenomenali, jabu dri, jek jitka l-ek penġiom, nasabu għad fiċ, tandom, għandek misċerta kuluri fuqa, u hija pjanta sabiħa. Pjanta sabiħa ħafna, għalkemm għandix fjuri, il-weraq tagħha bellezza. Infatti, imma semmi fjuri, ġewwel, il-fjuri, il-bigomja jagħmlu fjuri wkoll. Tagħmel fjura, il-fjura mhix xejn partikolari, ġeneralment mhux għalhekk dejjem, imma percentaġġ għawet ta' ċertu pjanti huwa meta jkollhom dawk li jagħmlu pereżempju fjuri sbeħħ ħafna. Żabbi ħussar din il-quddiemna. Għandek il-fjura, għajnek mu fuq il-fjura, il-werqa hija sabiħa mhux daqshekk attrajenti, ma jekk fuq il-fjura. Ma taw ċertu pjanti li l-attraction tagħhom tkun il-werqa, il-fjura mhux xejn speċjali. Bħalna hawnhekk. Issa daw jagħmlu fjuri rqaq, daw jitellgħu zokkir rqiq. Jagħmlu fjuri rqaq bojot fil-krim. Ma l-fjura mhix xejn partikolari, imma jagħmlu fjuri. U jagħmlu żerja wkoll. Tista' taqbad inti taqbad il-fjura tkun pollinated u dawk tiżraħhom ukoll u kollha jieħdu. Imma ġeneralment il-propagation iktar jagħmluha bil-weraq kif qed lek. Bil-weraq. Tajjeb ħafna, interessanti mezz. Jiġifieri dawn tippjanta minn forsi telespettaturi tagħna li qed jaraw dan il-programm u oġbuhom tajjeb. U forsi m'għandhomx esperjenza biex ngħidu hekk. Ħajjibdew b'dawn it-tip ta' pjanta. Hija pjanta ideali, taqtawx qalbkom. L-importanti meta tixtru dawn it-tip ta' pjanti dejjem saqsu minn fejn trajtuhom, għajdu smaħna ħa nixtru dit-tip ta' pjanti x'inhu huma l-requirements ta' dil-pjanta biex nagħmlu ħsiba. U l-importanti nuħdu ħsibhom mill-ilma. Issa ġej is-sajf tagħna huwa qalil ħafna u ma nistgħux niffordjaw li pjanta nifqgħuha bl-ilma
u pjanta, l-istess pjanta ġimgħa wara nħallu għax ixar bla ilma u bata ġena f'ajni għab l-ilma, kien jista' jkun ngħidu darba fil-ġimgħa naqbdu rutina, immissu t-terriċċju li hu jkun li jkun għomdu. Issa, ħafna mistoqsijiet għadu ma kemm suppost issaqja pjanta, kemm nisma' ħadd il-mistoqsija. Eżatt, ħafna jistaqsu għalik. Eluf ta' drabi nisma'ha. Ħa ngħidlek, qatt ma tista' tgħid kemm suppost u mhux suppost. Jekk jiena immur nimxi fix-xemx u titmur timxi fix-xemx, jekk taħat tixrob għax isħana. Jekk tkun qiegħda fid-del kif qegħdin issa għall-friska għad-dell hawnhekk inqas ħajqabdek għax. U l-istess hija l-pjanta. Jekk il-pjanta qiegħda ġewwa jew ġibit ħanterni x'inhi l-pjanta u għandek isħana għandek il-longa tax-xemx, is-sajf tagħna qalil, allura il-ħamrija l-ħamrija tinżomu għanidja. Alla importanti li darba fil-ġimgħa immissu t-terriċċju ngħidu t-terriċċju huwa ngħidi mhux laxxot u laqas u laqas bi fuq u ma mxarrab u hekk huwa biżejjed. Ġeneralment it-torija titlob li darba fil-ġimgħa fis-sajf intu għom il-pjanta daqsxejn ma huwa importanti ħafna. Huwa importanti ħafna. Tajjeb, ħafna interessanti immens, verament pjanta li tafaxxinak, verament żbieħ il-pjanti li għandha hawnhekk, verament żbieħ. Grazzi Melu tal-informazzjoni. Dejjem xi tajtu ma nagħlħin dejjem jiġri warajna għal kontrina. Grazzi ħafna interessanti daw kollha minnkom li tixtiequ tagħmlu domandi lil Mela tistgħu tagħmlu dan permezz tal-Facebook page Madagaskar id-dinja tal-annimali. Mela hawnhekk se nagħlqu dan il-programm jiena u Melo nagħmlu appuntament magħkom għal programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla, però fakkarkom li hemm ripetizzjonijiet ta' dan il-programm is-Sibt kif ukoll it-Tnejn filgħodu. Jiena ma fadalli xejn ħlief inselmilkom u nagħmlu appuntament magħkom Melo għal programm ieħor dejjem fl-erba' ta' wara nofsinhar kull nhar ta' ġimgħa fuq F Living. Dan il-programm ġie miġġub lilkom grazzi għal Derrick Garden Center.